Il-qasma ddominata minn ġlied bejn fazzjonijiet varji fil-Partit Nazzjonalista tant hija kbira li l-pika bejn fazzjoni u oħra lanqas qed taħfirha meta dawn il-fazzjonijiet jiltaqgħu f'attivitajiet privati. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd li tat dettalji mit-tieġ ta' Matthew Bonnet, ex-direttur informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. L-aktar fazzjonijiet li kienet tinħass il-preżenza tagħhom kien hemm dik li tappoġġja lil kap tal-PN Adrian Delija, il-fazzjoni ta' Simon Busuttil u fazzjoni oħra li fil-ġlieda għat-tmexxija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista kienet qed tappoġġja lil Chris Sajt. Il-kulħadd irrappurtat li wieħed seta' jintebaħ mill-ewwel b'fazzjonijiet miġburin għalihom u ma jitħaltux ma' xulxin. Is-sorsi tal-kulħadd fit-tieġ ta' Matthew Bonnet żiedu li aktar ma beda jgħaddi l-ħin is-sitwazzjoni bdiet taqleb għall-ar u ssir taħraq ħafna. Saħansitra kien hemm min ma jiddejjaq xejn li jgħid li kienu lesti jmorru jaffaċċjawh wiċċ imbuċċ u wieħed li spikka kien Joe Mizzi li fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista kien chairman tal-Public Broadcasting Services u fl-aħħar 5 snin huwa kien jokkupa l-kariga ta' chairman tal-Bord Editorjali tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista. Hekk kif kien ġie elett Adrian Delija bħala kap tal-PN, in-nies ta' madwar Delija, jiġifieri Clyde Pooley, Segretarju Ġenerali, u Pierre Portelli, Chairman Eżekuttiv tal-Media.Link Communications, mill-ewwel raw kif se jwarbu lil Joe Mizzi sakemm dan kellu jbaxxi rasu u jidabbar. Iżda s-sorsi fit-tieġ qalu li jekk Joe Mizzi bħal dan iż-żmien sena baxxa rasu, sena wara ma ddejjaq xejn u mar jisfida direttament lil Adrian Delija f'wiċċu. Is-sorsi żiedu li dan l-inċident serju ħasseb lil ħafna li seta' jiggrava s-sitwazzjoni li kieku ma kienx hemm min ta' parir lil kap tal-PN biex jinjora kemm jista' jkun l-imġieba ta' Mizzi. U jekk hemm min jaħseb li dak kollu nnutawh biss is-sorsi tal-kulħadd kienet jarralu. Hekk qalet Rachel Attard ta' The Malta Independent. Inti konna tieġ dal-aħħar ta' uffiċjal tal-Partit, ex-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista. U f'dan it-tieġ jiena innutajt xi ħaġa partikolari li kienet evidenti ħafna il-qasma fil-Partit Nazzjonalista. Dawk li appartienu għall-kap tal-Partit, Adrian Delija, d-deputati u n-nies li jissapportjaw il-Adrian u dawk li għadhom jissapportjaw b'xi mod lil Simon Busuttil. X'in tarek dik kienet xi ħaġa evidenti u ovvjament taraw ukoll evidenti fil-Parlament ukoll din is-sitwazzjoni. Il-ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista huwa wkoll evidenti fl-artiklu tad-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo li fil-ġurnal illum semma kif ħadd m'għandu jġiel lil Adrian Delija jitlaq għax issa hu l-kap. Madankollu Bartolo temm jgħid li Delija forsi għad lanqas biss għandu s-saħħa sħiħa ta' kap.